14 persuna ġew arrestati mill-Pulizija Maltija f'operazzjoni illi saret bħala parti mill-Joint Action Day ikkoordinata mill-Europol kontra l-kriminalità organizzata Niġerjana madwar l-Ewropa. Il-Pulizija Maltija ħadmet ma' diversi entitajiet lokali fosthom id-Dipartiment ta' Dwana, is-Servizzi ta' Detenzjoni u d-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali fejn saru diversi ispezzjonijiet u infurzar fil-Marsa, fil-Ħamrun u f'San Ġiljan. L-14 persuna kienu arrestati b'rabta ma' immigrazzjoni illegali fil-waqt li se jitresqu l-qorti 3 sidien ta' stabilimenti tal-ikel Afrikani fuq ksur ta' regolamenti tas-saħħa pubblika. F'din l-operazzjoni ġew sekwestrati diversi dokumenti, ikel projbit kif ukoll affarijiet relatati ma' droga. F'din l-azzjoni ħadu sehem diversi skwadri tal-Pulizija fosthom tal-Immigrazzjoni, ta' kontra droga, ta' kontra l-vizzi, ta' Rapid Intervention Unit tal-Klieb kif ukoll tad-Distrett u l-Pulizija tal-Komunità. L-operazzjoni li saret fuq 3 ijiem bejn is-7 u d-9 ta' Diċembru saret f'numru ta' stati membri tal-Unjoni Ewropea, fosthom il-Belġju, il-Bulgarija, il-Ġermanja, il-Greċja, Malta, Spanja u l-Iżvezja. Apparti dawn saru wkoll tfittxijiet fl-Istati Uniti, l-Iżlanda, il-Kolombja, in-Niġerja u r-Repubblika tal-Benin. F'din l-operazzjoni kienu involuti wkoll bosta aġenziji fosthom il-Europol, l-Interpol u l-Frontex.